intom qed tiġu ordnati dan il-mument ta' ħajjitkom bħala ir-riġlejn tal-Knisja. Xi tfisser? Li intom il-mibgħuta tal-karità tal-Knisja. Saħaq dan l-Arċisqof Charles Scicluna waqt l-omelija tiegħu f'Qudiesa Solenni filgħodu li fih ordna 4 djakni żgħażagħ ġodda fil-Knisja Arċipretali ta' Santa Katerina fiż-Żejtun. Dawn huma Rodrigo Baldacchino u Jean-Claude Cambry mill-istess parroċċa Żejtunija, Joshua Cortis mill-parroċċa ta' San Gaetano l-Ħamrun, kif ukoll il-fra Kapuċċin Mark Scicluna minn Ħalbalzan. L-Arċisqof spjega kif sa mill-libat żminijiet id-djaknu kien jassisti lill-isqof biex mill-altar tal-Ewkaristija iwassal l-Ewkaristija lil min ma setax ikun hemm saħansitra lill-ħabsin, lill-foqra u lill-morda bħal San Lawrenz. Fid-dawl li dawn id-djakni għad jitressqu għas-saċerdozju, l-Arċisqof appella fuq l-importanza li wieħed iservi u jaqdi kull fejn hemm l-iżjed bżonn bħala xhieda ħajja ta' Ġesu. Id-djakonat mhijiex tarġa għal xi ħaġa oħra biss fil-kuntest tas-saċerdozju huwa stil ta' ħajja. Jalla dan il-Ministeru u dan l-ordni li l-Knisja qiegħda tagħtikom illum mhux biss ikun karattru fir-ruħ tagħkom, ma jkun stil ta' ħajja li jiġbaħ il-dak li neża' il-mantar, tħażżem fardal u ħasel riġlejn id-dixxipli. Din l-ordinazzjoni diakonali qed issir fit-tmiem il-ġimgħa impenjattiva ferm għall-Knisja f'Malta, hekk kif mhux biss il-Katedral ta' Malta qiegħed jiċċelebra l-Imnarja, iżda se jiġu mbierka ż-żjut tas-sagramenti l-Ħadd fl-istess katedral, ċeremonja posposta minn 5 ixxirka ħabba l-pandemija. Filwaqt li t-Tnejn se jiġu ordnati 10 qassisin oħra fil-Knisja Parrokkjali ta' Raħal Ġdid.